13 il-kandidat mara li għandhom varjetà wiesa ta' għarfien u li qed jaħdmu biex joffru ħajja ta' kwalità aħjar. Kandidati nisa li l-koll waslu l-viżjoni tagħhom waqt attività organizzata tlieta mill-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista. Il-President tal-Moviment, Marie-Claire Zammit, stqarret li l-MNPN dejjem tagħti appoġġ lill-kandidati kollha u tagħti promozzjoni speċjali lil kandidati nisa li qed jaħdmu għal Malta u għawdex aħjar. Graziella Gallia tkellmet dwar il-proposti li promuovu l-ugwaljanza u l-inklużjoni, fosthom investiment fl-edukazzjoni u anka fl-LSIs. Semmiet ukoll proposta dwar aċċessibilità għas-saħħa, l-edukazzjoni u x-xogħol. Rachel Williams tkellmet dwar kif il-governanza tajba tħalli impatt fuq kull persuna u kif min jieħu l-ġurament suppost qiegħed hemm biex jaqdi lill-poplu. Graziella għattard previ tennejt il-ġenituri għandhom bżonn appoġġ biex isibu ħin għall-familja. Spjegat li minkejja l-avvanz li għamlet il-mara, ix-xogħol tad-dar u trobbija għadhom ma nqasmux b'mod ugwali u dan joħloq sbilanċ. Bernice Bonello semmiet il-proposta tal-private pension u kif din tista' tgħin liż-żgħażagħ fil-futur tagħhom sabiex meta jikbru ma jiddependux biss mill-pensjoni tal-gvern. Semmiet ukoll il-proposti dwar l-istipendji u l-first time buyers. Yves Borg Bonello saħet li l-Partit Nazzjonalista poġġi lil bniedem fiċ-ċentru. Spjegat li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma holistiċi, filwaqt li żgħażagħ qed jerġgħu jduru lejn il-Partit Nazzjonalista. Rebecca Borg qalet li l-proposti tal-enerġija saru bi pjanu għalhekk jolqtu lil kulħadd, inkluż lil dawk li jgħixu waħedhom, il-bdiewa, is-sajjieda, ir-raħala u anke l-NGOs. Qalet li l-Partit Nazzjonalista se juża l-panelli solari sabiex jipproduċi enerġija nadifa. Ġenin Sabela fakret li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien il-pionir fid-drittijiet tal-annimali u insistiet li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jiftaħ l-isptar tal-annimali. Anna Belċilja tkellmet dwar kif 4-day week tista' tgħin lil ħaddiema u anke l-produttività tagħhom filwaqt li fakret fil-proposta li l-ewwel 10,000 euro minn part-time u overtime ma jkunux intaxxati. Marilena Gawċi bħala ekonomista spjegat li ma tħarġ biss lejn l-indiċi iżda wkoll lejn il-benesseri tal-poplu kollu. Hija qalet li s-suċċess ma jitkejjilx bin-numri biss, iżda wkoll skont il-kwalità tal-ħajja ta' kull persuna. Pola Mifsud Bonnici semmit numru ta' proposti li jolqtu lill-anzjani fosthom żieda fil-pensjoni ta' mhux inqas minn 12 euro fil-ġimgħa kif ukoll bidla fil-mekkaniżmu ta' kif tanħadem il-kola għall-anzjani. Fakret li kien il-Partit Laburista li friża l-pensjonijiet u l-pagi u mhux il-Partit Nazzjonalista. Julie Zara stqarret li l-proposti dwar il-kultura tal-Partit Nazzjonalista ntlaqgħu tajjeb ħafna mill-artisti fosthom id-distret kulturali li għati appoġġ l-artisti Maltin u li inkludi il-National Hall u l-Expo Center. Fit-tmiem l-attività Sara Bajjada spjegat li dawn in-nisa qed jaħdmu bla waqfien u għandhom passjoni kbira lejn dak li jemmnu fih u qed jaħdmu b'saħħa għal din il-kampanja Nifs Ġdid.